Il-miżbla ta' Wied Fulija suppost li ngħalqet fis-sena 2004. Madankollu f'dan il-post baqa' jintefa' skart tal-ħġieġ. 3 snin ilu l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat kien ġibed l-attenzjoni li kien għadu qed jinħażen skart tal-ħġieġ f'dan il-wied. Iżda minn dakinhar sal-lum ma ttieħdet l-ebda azzjoni. Niddeplaw il-fatt li l-Gvern baqa' iżid l-ammont ta' skart tal-ħġieġ li poġġa hemmhekk, baqa' jagħmel dan mingħajr permessi ambjentali, għamel dan bi ksur tar-regoli tal-MEPA u l-MEPA nnifisha jew ma kienx taf, jew l-abita li ma kienx taf, u żgur ma kkummentat dwar dan fir-rapporti tagħha dwar il-qagħda tal-ambjent f'pajjiżna. Għalija il-ħabi u l-mod mistur kif saru l-affarijiet huwa ħażin daqs il-ħażin li sar. Dak iż-żmien il-Wejserf kienet qalet li dan l-iskart tal-ħġieġ kien qiegħed hemmhekk temporanjament bil-ħsieb li jiġi esportat fi żmien qasir. Kien biss issa 3 snin wara il qajjem il-każ Joseph Muscat li l-Wejserf qed taħseb biex tesporta dik il matul is-snin kibret f'Muntanja ta' skart tal-ħġieġ. Leo Brincat fakkar kif dan is-sit għadu qed jintrema skart tal-ħġieġ minkejja xi żmien ilu il-MEPA kienet wedet li dan kellu jiddawwar f'park għall-familja. Il-kelliem ewlien laburisti jgħid li l-Gvern għandu jispjega kif ippermetta din il-ħażna legali għal tant snin u qal il-Partit Laburista ma jistax jittollera politika ta' ħabi ungan biex iservi ta' propaganda rħisa għall-Gvern illi matul din il-leġislatura għal ħaġa u għamel oħra.